L-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji l-MFSA kompli tiddefendi l-pożizzjoni tagħha dwar is-sitwazzjoni fil-konfront tal-Bank Pilatus. Dan billi qalet li l-bank għadda minn proċess ta' due diligence komprensiv qabel ma nagħta l-liċenzja u kif ukoll qalet li saru diversi ispezzjonijiet. Fis-qarrija maħruġa tnejn filgħodu l-MFSA repetit dak li sar fil-konfront tal-bank li kien fiċ-ċentru ta' kontroversja. Il-ċermen tal-Bank Pilatus jinsab arrestat fl-Istati Uniti b'diversi akkużi, fostom li evada sanzjoniet tal-Istati Uniti u li għadda 115 miljon dollaru li kumpanija iranjana. Għalli Sadir Ħaxem Inneġad qed iwieġeb mhux ħati tal-akkużi e kif qed jiffaċċja aktar minn 125 sena priġunerija. L-MFSA spiegat il-proċess li ħadet minn meta ħarġet din l-aħbar u d-defendiet it-track record tagħha. Minkejja dan ftit li xejn intqal dwar żviluppi riċenti b'rabta ma' dan il-każ. Sadan it-tant l-Aġenzija Nazzjonali kontra l-Kriminalità fir-Renju Unit, l-NCA, qalet li se tkun qed tanalizza l-informazzjoni li provdila il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa dwar l-allegat ħasil ta' fluss sistematiku fil-Bank Pilatus. Il-ġurnal The Times of Malta rapporta li d-direttur tal-NCA Donald Toon wieġeb għall-ittra li Casa bat lill-Aġenzija jimqabel bella arrest ta' sit il-Bank Pilatus għal Sadir fejn qal li l-klijenti ewlenin tal-bank huma persuni esposti politikament PEPs mill-Azerbajġan u li dan jitlob investigazzjoni serja. Minnaħat tiegħu, id-direttur tal-NCA qal li l-Aġenzija se tkun qed tikkunsidra serjament l-allegazzjonijiet kriminali dwar tixħim u korruzzjoni li potenzjalment se taħallew impatt negattiv fuq l-integrità tas-settur finanzjarju fir-Renju Unit. Dan kif il-Bank Pilatus beda jopera fera f'Mejfer wara li juża l-liċenzja miksuba mill-Gvern Malti fl-2014 biex jiftaħ fera fl-Ingilterra.